Aktar minn 12,000 persuna attendew għal BBC Concert Orchestra fuq il-Fosos tal-Furjana li din is-sena kienet ċelebrazzjoni ta' mużika ta' snin 80. Din is-sena kienet is-sitt sena konsekutiva li sar dan il-kunċert fejn issa ġie mnaqqax fil-kalendarju annwali kulturali Malti. L-edizzjoni ta' din is-sena l-kunċert rasem ta' 70 mużiċist flimkien ma' 4 kantanti fejn taw prestazzjoni lill-udjenza. L-aktar kanzunetti li spikkaw fost l-udjenza kienu I'm Still Standing, Summer of 69, Purple Rain u ħafna oħrajn. Għal dawk li jixtiequ jsegwu jgħixu din l-atmosfera mill-ġdid, il-kunċert se jkun aċċessibbli fuq BBC Sounds fl-aħħar ta' dan ix-xahar u se jixxandar fuq BBC Radio 2 fl-10 ta' Wissu li ġej fit-8 ta' filgħaxija. L-MTA jinnota li dan il-kunċert li sar is-sibt se jixxandar fuq tnejn mill-akbar pjattaformi Ingliżi li jilħqu miljuni ta' nies u bekk tkun promossa Malta madwar id-dinja.